Bendicina, fl-isem tal-Missieru, tal-Ibnu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ta' Kristu xoxt rebbieħ fuq il-mewt u d-nub li tela fis-sema lill-Ommu Marija tkun magħkom il-koll. Nitolbu u Alla fed-dej ta' kulħadd. Għamilna dejni li nqimu u niċċelebraw l-Ispiritu Safi u ġisem meħlus mid-dnub dan il-jum kbir tal-festa ta' imbirka flimkien mal-tajiet tas-sema u mal-kori tal-qaddisin u tal-apostli. Għat-talb tagħha żommna u ħlisna minn kull ħażen tal-ġisem u r-ruħ u Kristu mulej u Alla għal dejjem ta' dejjem. Antifona. Fil-waqt li tarak imdendel mas-salib, ħaruf u raj, il-ħarufa li nislitek titneda maħbub ibni kif tinsab imdendel fuq salib u ħajja bla tmiem, kif ġew imsamra maħżina idejk u riġlejk u verb u kif xerrid demmek u sultan. Qari mill-Vanġelu ta' San Ġwan. Kienem u jifqaħ dejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa, Marija ta' Magdala, u mela kif Ġesu lemma lill-ommu u lid-disċiplu li kienu jħobb wieqa f'dejja qal lill-ommu, Mara, hawn ibnek, imbagħad qal lid-disċiplu, hawn ommok, u minn dak il-ħin id-disċiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. ħada għandi jfisser illi bida jarafa bħala ommu, bida jarafa bħala Alla, bida jara bħala dik li flimkien ma' Kristu ġebu s-salvazzjoni għall-umanità. Għaliex Marija li hija Alla, tagħna, teħlisna minn kull dnub. Ngħidu flimkien il-ġakolatorja. O Marija wis grazzjusa, inti l-om li żjed glorjusa, inti bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu l-kull forija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkin da fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftej Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkin da fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftej Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immerkin da fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftej Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomna. Nitolbu. Aħna il-fidili tiegħek inxandruk qaddisa ta' Alla u kif inhu id-dmir tagħna insebħuk u belt li ma tiċċaqlaqx, ħajt li ma jinfitx, ħarsien li ma jaġġarrafx u kien tar-ruħ tagħna. Ħarrisna minn kull periklu li inna għaddejja tiegħek u qaddisa ta' Alla sabiex infaħruk bla tama ta' ruħna għal dejjem ta' dejjem. U bil-wifqa u nagħtu bidu għal qoddisa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Missier
u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Idin fis-sitjum tal-Kwindiċina ta' Santa Marija u llum jaħbad jum partikolari għaliex hija t-tifkira tal-konsagrazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maggiore f'Ruma, illi għandha storja interessanti ħafna. L-ewwel knisja li nbniet fil-Punent, għax ovvjament fil-Vant bida l-Kristjaneżmu, l-ewwel knisja kappella li nbniet kien ġa Ruma fuq l-Esquilino fis-sena 370. Xi 50 sena wara sar il-Konċilju ta' Efesu fejn iddikjara li Marija hija Alla. U għalhekk dak il-Papa ta' dak iż-żmien Sistu III bena bażilika u semmija għal Alla Marija għax l-ewwel kappella kienet imsejħa il-Madonna tal-Presepju. U għalhekk għadu sallu parti kif jgħidu tradizzjoni, parti mill-bennina ta' Betlem qiegħda fil-Bażilika ta' Santa Marija Maggiore. X'tgħidilna għal din il-festa? Illi jomna Marija irridu nsebuha dejjem il-btana. Għax li tħobb dejjem magħna u sa tagħmlilna, sa tgħidilna. Għatu widen għall-kelma ta' Ibni. U hawnhekk id-devozzjoni tagħna lejn Marija issir verament effettiva, jiġifieri tagħti l-frott jekk aħna naslu permezz tagħha għand bina Ġesu billi nisimgħu l-kelma tiegħu u nwettquha. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Int it-triq li twassalna għand il-missier mulej ħnina. Int il-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Int il-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udizja din nofruha għall-erwieħ tal-familji tanti Abela u Kamilleri. Nitolbu. Warrab minn quddiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għadniex ħila noġbuk dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' Omm ibnek Ġesu Kristu li huwa Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-profeta Nahum. Ara, fuq il-muntanji hemm ir-riġlejn ta' min iġib l-aħbarijiet it-tajba, ta' min isliem ixandar. Għamel bil-ferħ il-festi tiegħek Ġuda u rott wedietek, għax ma jżidx jgħaddi minnek ix-xitan Beljal, intemm għal kollox. Għax ġeddet il-mulej id-dilja ta' Ġakob u d-dilja ta' Iżrael. U l-ħallilin żarmawhom u ħassru l-frijaj tagħhom. Ħażin għal belt idmija, kollha erq, mimlija ħtif u s-serq ma jaqta' xejn. Ħoss il-frosta, ħoss it-karwit tar-roti, żwiemel ilebtu ħfief, karrijiet jaqbżu, rikkieba jħebbu għall dewwa tagħhom, ix-xabla tleħ fid-dija, il-lanza tilma, kotra ta' midrubin, għad kbir ta' maqtulin, itzma bla tarf, kulħadd infixkel jaqa' fil-mejtin. Inwaddab il-ħmieġ fuqek u ġieħek inwaqqalek u nagħmel wirja minnek u jiġri mbagħad li min ħares lejk jitwarrab minnek u jgħid Ninve meqruda, min se jitħassara, mnejn infittxilha min ħenn għalija. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej imewwet u l-mulej jaħyi.
il-mulej imewwet u l-mulej jaħji. Qrib u jum il-qerda tagħhom, fis jasal il-hemm lest għalihom għax il-mulej jagħmel ħaq lill-poplu tiegħu u l-qaddejja tiegħu iħenn għalihom. Il-mulej imewwet u l-mulej jaħji. Araw, issa li jien u mebda Alla ħdejja, jiena mmewwet u jiena naħji, jiena nidrob u jiena imfejjaq. Il-mulej imewwet u l-mulej jaħji. Mal-insin ix-xabla tilma tiegħi u tlesti ruħa idi għal-ħaq. Vendetta nagħmel mill-edewwa tiegħi u nitħallas minn dawk li joboduni. Il-mulej imewwet u l-mulej jaħji. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba is-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Alleluja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlifha minħabba tiegħi isiba. Għax x'ikun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu, jew xi prezz jista' jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bil il-bniedem għandu jiġi fil-glorja tal-Missier flimkien mal-anġli tiegħu u mbagħad irott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minn dawk li qegħdin hawn li ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw l-iben ta' Alla ġej fis-saltna tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Kemm hi ħaġa sabiħa li nibdew il-ġurnata bis-smieħ tal-kelma tal-Alla. Għaliex il-kelma tal-Alla huwa l-ikbar grazzja, l-ikbar don li jista' jkollna. Għaliex? Għaliex inkunu nafu għaliex neżistu, kif għandna ngħixu u x'sa nsibu wara mewtna. U l-kelma li smajna llum hija ċara, irid jgħidilna illi min ma jingħaqadx miegħi mhux se jsalva. Smajna fl-ewwel qari dak il-poplu li kien f'disgrazzja kbira, ġlied, firda, għawġ. Għaliex? Għax tbiet mill-mulej. U nistgħu ngħidu wkoll illuna x'ingergru kontra s-soċjetà. Għax aħna bħala soċjetà nisperaw li aħna nsara le. Warrabna lill-Alla. U l-belt, jiġifieri s-soċjetà mingħajr it-tagħlim tal-Alla tmur fl-isfaċelu, tmur fid-disgrazzja, tmur fin-niket, tmur fl-għawġ kollu li jista' jkollha. U għalhekk hija sabiħa lina illi nisimgħu l-kelma tal-Alla biex nkunu nafu fejn aħna u min aħna. U Ġesu għalilna min irid jekk tridu il-ħajja itilfuha minħabba l-imħabba tiegħi. U kif nitilfuha? Billi ninaqdu ma' Kristu bis-salib. Dun Mikiel Attart il-qaddej tal-Alla kien jgħid fil-ħajja jew ninaqdu mas-salib ta' Kristu, mal-ewda tas-salib ta' Kristu, jew mal-ewda ta' Ġuda. Nafu fekk kif spiċċa Ġuda, nafu wkoll kif spiċċa Ġesu, imma l-metta Ġesu kienet il-qawmien tal-ħajja.
u l-metta Ġuda kienet disperazzjoni. Issa żbieb. L-għażla f'idejna. Il-mulej kellemna. Min irid il-ħajja jitlifa minħabba fija, jiġifieri ma jibnix l-istorja tiegħu fuq valuri li ma jiswewx. Fuq atteġġamenti li flok ġid iġibu ħsara. Naħseb illi aħna l-insara nistgħu nsejħu lilna nfusna x-xortjati. Għax Alla tant ħabbna li kellemna u jkellemna għal ġittana. Għalhekk it-twissija ta' Ġesu tal-Vanġelu tal-lum ejjew nieħduha bħala sidina ta' mħabba. Min irid jimxi warajja jerfa' salibu u terfa' salibek ta' xi tfisser eżbieb. Għaliex min iħobb is-salib tiegħu jgħix f'serenità. Min ma jħobbx is-salib tiegħu dak is-salib ikun piż kbir. Imma min iħobbu, min jerfgħu, min janqa is-salib sa jsib is-serenità u l-paċi fil-qalb. Il-mulej sejħilna biex ngħixu fil-qdusija u l-fedeltà għall-kelma tiegħu. Konxu minn nuqqas ta' ħila tagħna nitolbu l-fiduċja l-għajnuna tiegħu. Għall-komunità nisranija, jiġifieri għalina l-insara, sabiex fidili għall-kelma tal-Alla li jirċevejna nimxu wara Ġesu fit-triq tas-salib li nħadnuh bl-imħabba nitolbu. Għannis ta' żmienna fis-soċjetà tagħna Maltija sabiex jemmnu li Alla ma jħallix delużi lil min jagħti ħajtu għall-imħabba tiegħu nitolbu. Għal dawk li biex jgħilu l-flus jaħdmu bla ma jifqu mingħajr ma jaħsbu fuq il-valur tal-ħajja mdawla mit-tagħlim ta' Kristu. Sabiex jifhmu li s-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi nitolbu. Għal kull wieħed u waħda minna li qegħdin hawnhekk jew qegħdin jieħdu sehem bil-mezzi speċjalment bit-television shake sabiex nitgħallmu nħobbu lil Alla anke meta jitlob minna li nħallu s-sigurtajiet tagħna u nqegħdu l-fiduċja kollha fuq il-kelma tiegħu nitolbu. Għal-mordna u għal dawk li jduru bihom biex is-servizz lejn min marid jieħduh bħala salib minħabba biex jagħtu verament għajnuna kif jixraq u din jitusa lill-morda nitolbu. Għal-benefatturi ta' dan is-santwarju biex bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu il-mulej jagħti il-grazzi neċessarji biex ikun hemm il-paċi fil-qalb nitolbu. Fl-aħħar ir-resqu tal-personali tagħna. Għatilna mulej li nimxu wara ibnek fit-triq tas-salib biex ikollna sehem miegħu fil-glorja u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubita jtajtna dawn il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem biex isiru għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla mister ta' kollu.
li din nofrulek dan l-imbit frott ta' dilja u xorri bnidem li minn misir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamolej it-talbu l-offerti li aħna fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek fuq dan l-altar fit-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija Omm Alla biex permezz tagħhom noġbuk u naqilgħu l-għajnuna tat-tjieba tiegħek bi Kristu silna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj. U nfaħruk, imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni Omm Alla li nistlet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset fil-glorja tax-xburita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Kristu Ġesu. Bieħ ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iwmuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħru smawiet u fl-imkemma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċit, smawitu l-art u mrija bil-glorja tiegħek. Sanna fil-għodu ta' s-sura. Imbierek minn ġej fis-smin il-mulej. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata għalina biex minn rajh ibati ħal ħobs ratti l-ħaj qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikra ħal-kalċi reġolat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mulej ixandu bil-fer għaw mettijek nistennek soma tiġi bil-glori. Għalek aħna u namlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħofs tal-ħajja u l-kalċa tal-salvazzjoni u rodulek ħaj għax oġbok til-għana għawn u dimek biex naħduk. Mitċa kontani tolbu li l-Ispirtu Santi għadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja mxerda mad-dinja kollha. Wetta fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-poplu Nisrani kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek tal-familji Tanti Abela Camilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn di-dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien. Ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina wkoll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom il-Faruk u l-Febħuk Ġesu Kristu iblek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem.
meta fit-talba li Ġesu għallimna ngħidu tiġi salt nagħtek, ifisser li aħna naċċettaw bil-qalb is-salib ta' kuljum. Biex ta' kuljum nesperimentaw l-imħabba kbira tal-Alla l-Missier. U nesperimentaw akbar meta aħna ngħixu ta' aħwa bejnietna. Nitolbu għalhekk kif għallimna Ġesu. Missierna li inti bisma wieħed li tqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-diġġej id-darizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-paċi li tminna biex nkunu ħirsna dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena bil-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li inti fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf tal-Alla li tneħħi d-nuriet tad-dinja. Ħarruf tal-Alla. Danu Ġesu, danu l-ħarruf tal-Alla li jneħħi d-nuriet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarrisna l-ħajja ta' dejjem. Oh,
Ejja llum niftakru li Marija ta' Nazaret hija Omm Alla, allura hija omna wkoll. U jekk narfu li omna Marija tħobbna, kemm ħobbna iktar il-Missier. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek kemm inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, nitolbu qalbinna mulej bis-sagramenti tas-salvazzjoni, fiċ-ċar kontanu nitolbuk biex aħna li ċċelebrajna it-tifkira tal-Verġi Mqadsa Marija Omm Alla ikun jistħoqilna għal dejjem il-frott tal-fidwa tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.